97% tal-każijiet li tressqu mill-Ombudsman sabiex tittieħed azzjoni mill-Amministrazzjoni Pubblika ingħalqu b'mod tajjeb fl-2018. Dan joħroġ minn rapportazzjoni dwar ir-rapport annwali li nħareġ mill-Uffiċċju tal-Ombudsman fl-Ulju li għadda. Fi preżentazzjoni ta' dan ir-rapport li hu relazzjonijiet li ttieħdu minn diversi ministeri u entitajiet governattivi, is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajar qal li b'kollox tressqu 290 każ, 264 każ ikunu kkunsidrati. B'sodisfazzjon ngħid li 97% minnhom ġew magħluqa, ġifieri għas-sodisfazzjon tal-Ombudsman u jew inkella ġew implementati r-rakkomandazzjonijiet li ressaq. L-Uffiċċju tal-Ombudsman jieħu ħsieb u jikkunsidra tilwim li l-pubbliku jista' jkollu dwar xi servizz offrut mill-Gvern. Il-Kap taċ-Ċivil qal li l-livell għoli ta' każijiet magħluqa huwa ċertifikat ieħor u xhieda tal-kontabilità tal-Amministrazzjoni Pubblika. Fisser li dan ir-rapport isegwi l-pubblikazzjonijiet dwar it-twettiq tar-rakkomandazzjonijiet mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika u r-rendikont ta' twettiq tal-miżuri tal-baġit. Mhux amministrazzjoni pubblika magħluqa ġo bozza li tiġi ta' tqum mill-klijenti tagħha, imma amministrazzjoni pubblika li bħala linja ġenerali twettaq ir-rakkomandazzjonijiet li jressaq l-Ombudsman jew jekk niġu f'dan l-istituzzjonijiet l-oħra li għandu l-pajjiż li jitħallew jaħdmu u jagħtu r-rakkomandazzjonijiet tagħhom. Tul is-sena jsiru eluf ta' talbiet jew rikjesti minn klijenti lejn xi entità tal-Gvern li ma jaslux tal-Ombudsman għaliex ikunu diġà solvuti. Dan wassal għal numru baxx ta' każijiet li jispiċċaw għand l-Ombudsman. Meta tqisu mbagħad li 290 minnhom biss imorru għand l-Ombudsman, jiġifieri li jkollhom xi problema ta' xi ħaġa, 290 biss. Hemmhekk allura iċ-ċertifikat kif jgħid l-Ombudsman stess, iċ-ċertifikat għall-Amministrazzjoni Pubblika huwa ta' tifħir għandu jkun ta' tifħir għal ħaddiema tal-Gvern kollha. Intqal ukoll li fadal 75 każ pendenti mill-2018 b'22 minnhom qegħdin jistennew azzjoni mill-Ministeri. Dan fil-waqt li 51 każ ieħor jinsabu pendenti fl-Uffiċċju tal-Ombudsman. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.